Il-villaġġ tipiku Malti ta' Marsaxlok ingħata prominenza mill-Gazzetta Britannica Express bħala l-aktar lokalità Ewropea sottovalutata, għażbuħija tagħha u ħajja tranquilla. L-artiklu intitolat The Pretty Little Village in Europe Hardly Anyone Visits Despite its Stunning Views jagħti l-perspettiva tal-gazzetta li tara lil din il-lokalità fost l-isbaħ portijiet tas-sajt, imlewwen bid-dajjes ikkuluriti f'żona panoramika u baħar ċar kristall. Il-gazzetta tkompli lil madwar ta' Marsaxlok u wieħed partikolari fejn id-dajjes fih bħal luzzu tradizzjonali Malti jagħtu dera vibranti liż-żona u huma responsabbli għal beħ tal-ħut frisk fis-suq tiegħu kull nhar ta' ħadd. L-artiklu jħeġġeġ lil kull min se jżur Malta biex ma jitlifx l-okkażjoni li jżur il-villaġġ tipiku tas-sajjieda bl-opportunità li jara l-qabdiet tal-ħut impressjonanti waqt li jduq mitjubija tal-ikel favorit lokali, inkluż fil-bosta ristoranti li jħarsu lejn il-baħar mad-dawra tal-port. Skont il-Gazzetta l-Villaġġ Malti hu eżempju klassiku ta' min irid jaħrab mill-ħajja biżda tal-ibliet hekk kif hawnhekk titgawda ħajja aktar kwieta fost isbuħija tal-pajjiż Mediterranju. Fost oħrajn jisemmew ukoll żoni għall-lawm jew għall-addasa avventurużi jew professjonali bħal St. Peter's Pool waqt li tingħata ħarsa żgħira lejn l-istorja rikka tal-lokal b'dawk meqjusa monumenti li jsaħħru lill-viżitaturi bħal knisja dedikata lil Madonna ta' Pompej li tmur lura għas-seklu 19 u hija mżejna b'pitturi tal-artist Giuseppe Cali u t-torri ta' San Luċja mibni fis-seklu 17 mill-Ordni tal-Kavallieri. Finalment l-Express isemmi lil villaġġ u l-madwar tiegħu kellu semm ukoll fid-dinja ċinematografika bil-Forti Tellimara fejn inħadmu xeni għal film tal-2016 Assassin's Creed.